Fil-Gudja deputat mexxej Laburista Anġlu Farrugia qal li s-sitwazzjoni preżenti f'Malta qiegħed iġġiegħel lill-poplu iħabbat wiċċu mal-faqar kawża tal-għolja tal-ħajja u żidiet eżaġerati fil-prezzijiet tal-fuels. Fl-istess ħin il-Gvern immexxi minn Lawrence Gonzi qed ikompli jgħid li kollox sejr tajjeb. Anġlu Farrugia fakkar fil-wegħda tal-Partit Laburista li jekk jingħata l-fiduċja tal-poplu fl-elezzjoni ġenerali li jmiss ser jara li jorħsu l-kontijiet tad-dawl u tal-ilma. Semma wkoll kif l-awtorità tax-Xandir ġiet mitluba terġa' tiltaqa' wara li kienet iddeċidiet favur il-Partit Laburista fuq każ ta' nuqqas ta' bilanċ mill-istazzjon tal-Istat. Fi kliem Anġlu Farrugia dan sar wara pressjoni li jagħmel il-Partit Nazzjonalista. Intant fin-naxxar id-deputat mexxej Laburista Tonja Bela qal li huwa importanti li l-partit jibqa' ffokat quddiem l-elezzjonijiet lokali li ġejjin. Iddeskrivihom bħala tellieqa tajjeb li kulħadd irid jieħu sehem fiha. Tonja Bela qal il-Partit Laburista irid joffri tama li jekk ikun fil-Gvern il-kwalità tal-ħajja tal-Maltin tkun aħjar milli issa.